L-Spatial Train Scholarship Scheme hija skema li għandha lan li tkompli tħarreġ u ssaħħa lis-settur pubbliku fil-qasam tad-data ġeografika, dik id-data li direttament jew indirettament hija marbuta ma' area jew post ġeografiku speċifiku. Il-proġett qed joffri boros ta' studju għal persuni impjegati fis-settur pubbliku. Apparti li t-teknoloġija diġitali għadha kull ma jmur tevolvi, l-entitajiet pubbliċi se jużaw dan it-taħriġ biex jindirizzaw kwistjonijiet ewlenin. It-taħriġ u riċerka li tiġi pubblikata se jservu bħala referenza u ispirazzjoni għal aktar ħidma. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif qed tinġabar data li qed tkun proċessata b'mod diġitali sabiex ikun mejjun aktar l-ippjanar. Minnaħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li din l-inizjattiva se twassal għal settur pubbliku aktar b'saħħtu. Dr. Elaine Xiberras li mexxiet dan il-proġett enfasizzat kif dan ippermetta lil bosta impjegati ta' entitajiet governattivi biex jiksbu ħiliet speċjalizzati. Huwa proġett ta' taħriġ għal entitajiet tal-gvern li kien sar mill-Awtorità ta' Pjanar biex nagħtu korsijiet fuq l-informatika ta' ġeomatika, basically geomatics. U dawn huma korsi speċjalizzati għal kull entità biex wieħed jitħarreġ fuq l-użu tal-mapep u databases u l-tip tal-analiżi ta' jsir. Dan il-proġett organizzat mill-Awtorità tal-Ippjanar huwa parzjalment finanzjat mill-Unjoni Ewropea permezz tal-Fond Soċjali Ewropew.